Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Moviment Laburista qatt ma beża jgħid in-nies li hemm bżonn il-bidla anke meta ma kienx popolari li jagħmel dan. Huwa jindirizza l-għaluq tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista, Dr. Muscat stqarr li Malta kienet imdorrija li l-Gvern jitkellem fuq kontinwità bil-biża li jekk l-affarijiet ma jibqgħux l-istess jieqaf kollox. U tinstema' ironika li partit politiku fil-bażi ta' moviment li jinsab fit-tieni leġislatura tiegħu jitkellem dwar il-bidla. Li nkunu aħna li nippromovu l-bidla. Is-soltu gvern jitkellem sempliċiment dwar kontinwità u jbeżza li lek l-affarijiet ma jibqgħux l-istess kollox jieqaf. Minflok qegħdin hawnhekk biex ngħidu lill-familji u n-negozji li wettaqna kemm wettaqna bidliet lan ewlieni tagħna u li nkomplu nwettqu l-bidla. Waqt li elenka bosta bidliet li twettqu mill-Partit Laburista tul is-snin fosthom dawk riċenti dwar l-ekonomija u x-xogħol, Dr. Muscat innota kif kienu bosta li ħarġu b'saħħa kontra l-bidla proposta. Li l-bidliet kollha li kellna il-kuraġġ li nwettqu sa minn snin ilu illum huma tant aċċettati li l-forzi konservattivi jinsew isemmu li kienu kontrihom b'tant saħħa. Iżda għal xejn tkun favur il-bidla wara li l-bidla seħħet. Biex tikteb l-istorja trid tkun mal-bidla meta din tkun qed isseħħ. Taħdem għalija biex isseħħ. Żied jgħid li dan il-kunċett kien l-essenza tal-partit matul iż-żmien u kien il-mudell li wassal biex twettqu l-prinċipji li jemmen fihom il-Partit Laburista. Prinċipji li kienu għadhom jibqgħu l-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali, l-ugwaljanza u l-għaqda nazzjonali.